Il-ħamis ta' 30 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 13, versi minn 31 sa 35. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi Fariżej u qalulu: "Mur itlaq minn hawn, għax Erodi irid joqtlok." U qalilhom: "Morru wejdulu lil dak il-volpi, ara, jiena nkeċċi x-xjaten u nfejjaq il-mart illum u għada, u fit-tielet jum nasal fit-tmiem tiegħi. Madankollu illum u għada u pitada jeħtieġi nissokta t-triq tiegħi, għax m'għandux ikun li profeta jinqered barra minn Ġerusalemm." Ġerusalemm, Ġerusalemm, int li toqtol il-profeti u tħaġġar il-messaġġiera li jibatlek Alla. Kemm rid niġbor l-uliedek bħalma l-qroqqa tiġbor il-flies tagħha taħt ġwinħajha u int ma ridx. Ara, darkom għad iħalluwilkom ħerba u ngħidilkom li mintom se terġgħu tarawni sa dakinhar li tgħidu: "Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej." Il-kelma tal-Mulej, tifħil lilek Kristu. Għandek sigurtà adattata biex tikkumbatti d-diżastri? Meta wħud mill-Farisej wissew lil Ġesu dwar ir-rabja u l-pjan ta' distruzzjoni ta' Erodi kontra tiegħu, u min-naħa tiegħu wissihom dwar id-diżastru spiritwali li jista' jilħaq lil kulħadd u kif tevitaħ. Bħal Ġwann il-Battista u l-profeti ta' qablu, Ġesu ipoġġi theddida lill-awtoritajiet governattivi ta' żmienu. Ġesu saħansitra lil Erodi sejjaħlu volpi. X'ir tifisser b'din l-espressjoni? Il-volpi kien ikkunsidrat bħala l-aktar annimal makak u l-aktar distruttiv ukoll. Il-volpi kienu ukoll simbolu ta' xi ħadd bla valur u insinifikanti. Irid ikollok kuraġġ kbir biex topponi tiran b'mod miftuħ. Ġesu kien jaf li kien se jsofri l-istess destin bħal profeti ta' qablu. U mhux biss b'mod miftuħ espona lilu nnifsu għal perikli, imma talab għal persekuturi tiegħu u għal dawk li rrifjutaw lill-profeti li Alla bat. Inti tlob għal min jippersegwitak u għal dawk li jirrifjutaw il-profeti li jibat Alla. Titlob għall-edewwa tiegħek u dawk li jopponu għall-Evanġelju fi żminijietna. Ix-xewqa ta' Ġesu li jiġbor uliedu bħalma qroqqa tiġbor il-fles tagħha ta' ġwinħajha fil-belt ta' Alla b'dispjaċir għalih ma seħħitx għal ħafna min-nies ta' żmienu. U inti ħajtek hi fiż-żgur u sottomessa lejn Ġesu, is-Sultan tas-sema u l-art? Mulej Ġesu, fik impoġġi il-fiduċja u t-tama kollha tiegħi. Għamel li nixtieq lilek u r-rieda tiegħek fuq kollox u fuq kull ħaġa u li nixxennaq għal Ġerusalemm tas-sema bħala d-dar u r-refuġju vera tiegħi. Maħbuba Marija, Omm Alla u omna, int li int il-belt ta' Alla nnifsu. Itlob għalija biex inħalli lil-libnek jimlili qalbi bimħabba u ħniena għall-oħrajn, ħalli jien nixed b'qawwa għall-verità u l-ferħ tal-Vanġelu, bi kliemi u b'emili, kemm ma' dawk li jaċċettawha kif ukoll ma' dawk li jopponuha. Amen.